Malta fakret il-vittmi ta' żewġ gwerer dinija f'Qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan li tmexxiet mill-Arċisqof Charles Scicluna. Għal din attendew il-President ta' Malta George Vella u martu Sinjura Miriam Vella, il-Prim Ministru Roberta Bela u martu Dr. Lidja Abela flimkien mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Fl-omelija l-Arċisqof Charles Scicluna tkellem dwar l-importanza li nitalmu mill-iżbalji ta' dawk li ġew qabilna u li dan il-jum jibqa' sinifikanti għax m'għandna qatt ninsew l-orrur li ġabet magħha il-gwerra. Hawn spikkaw ukoll kliem dwar il-pandemija u kif din tista' turina żbuħija tal-għoża u solidarjetà ma' xulxin minkejja li hija sfida. L-Arċisqof tenna li d-dover tagħna li niftakru ma jxekkilniex mid-dover li nkomplu naħdmu għal iktar paċi fid-dinja. Illum għandna d-dover niftakru. Għandna d-dover ta' kull sena nagħmlu jum it-tifkira għaliex din il-memorja tgħinna nibnu għal xulxin futur aħjar. Wara l-quddiesa l-Prim Ministru flimkien mal-President, il-Kap tal-Oppożizzjoni u l-Speaker tal-Parlament imxew lejn il-monument tal-gwerra fil-Furjana fejn iddedikaw girlanda tal-fjuri lill-vittmi tal-gwerra. Malta fisem il-pajjiżi Ewropej li jagħmlu parti mill-Commonwealth fakret lill-vittmi tal-gwerra wkoll waqt iċ-ċerimonja nazzjonali ta' jum it-tifkira f'Londra.